Raġel li l-identità tiegħu mhix magħrufa nstab ħajja mixħuta ntulu fuq il-bankina fi triq il-Karmnu San Pawl il-Baħar. L-informazzjoni għand il-pulizija bdiet dieħla l-ħabta ta' nofsinhar meta r-raġel ġie nutat bla ħajja fuq il-bankina tant li persuni fil-post sejħu għall-assistenza tal-pulizija. Fil-post issejħu wkoll tim mediku biex jgħin lill-persuna iżda sfortunatament hemmhekk ġie ċertifikat mejjed fil-post. Mhux magħruf x'wassal għal mewt ta' din il-persuna għalkemm qed ikun meħsub li r-raġel mitmew ta' naturali. Il-pulizija tinvestiga każ li seħħ tard il-ġimgħa bil-lejl fir-Ramla meta fler ġiet sparata minn fuq dajn sa lejn il-bajja. Il-każ ġie rappurtat minn volontiera ta' Nature Trust Malta illi bħalissa qed iqattaw sigħat twal ta' sorveljanza fuq din il-bajja minħabba it-tliet bejtiet tal-fkierem. Skont dak li ġie rappurtat, il-fler ġiet sparata fid-direzzjoni orizzontali lejn iż-żona fejn hemm il-bejtiet. U għal ftit ma naqtitx lis-security li jkunu fuq il-bajja. Jidher li l-fler waqgħet f'żona protetta tar-Ramla u kkawżat anke ħruq. Dan il-każ issa jinsab f'idejn il-pulizija.